Kellu mxtaqt li ninġabru ftit fl-imkien u f'dan il-moment li nirriflettu ftit dwar il-Knisja minn il-Knisja. Ħanamlu talba ma nispjega li x'ħasilt anke dan is-suġġett illum. Muli Ġesu faħruk nirringrazzjawk għalli inti tiġborna fl-imkien dan il-mezz ta' komunikazzjoni bejnietna. Nixtieq nitlob Muli Ġesu li l-Ispirtu Qaddis tiegħek imiss il-qalb ta' kull wieħed waħda minna, ħalli jiftilna qalbna beraħ għall-kelma tal-Muli Ġesu. Marija il-Knisja npoġġu fidejk dak kollu li sejr nisimgħu u li sejr ngħidu u sejr nirriflettu fuq f'tal-ħin. Amen. Mela żissi xtaqt li llum nirriflettu ftit dwar il-Knisja għal raġuni partikolari li fl-esperjenza tiegħi nara li hekk waħda mill-affarijiet li ċerti nies ma ngħidx kulħadd ta' ngħid ċerti persuni ma għandhom problema u diffikultà biha fi żminna llum fejn tidħol il-fidi nisranija. Mhux dejjem tkun il-persuna ta' Ġesu, imma tkun il-Knisja. Isom, issib ċerti nies li il-Kristu iva jaċċettawh. Imma l-Knisja għandhom problema biha. Jiġifieri li dak li Ġesu jrid jagħtina jagħtihulna permezz tal-Knisja u fil-Knisja hemmhekk jeħlu. Allura hemmhekk għandhom problema u minħabba fek jispiċċa anke relazzjoni tagħhom ma' Ġesu jew jibnuha kif jixtiequ huma jew jibnuha letteralment barra mill-Knisja. Għadda stant xtaqt li nirriflettu għaliex naħseb jiena li ħafna għandhom image żbaljata, idea żbaljata ta' dak li l-Knisja. Jiġifieri naħseb fuħud jaħsbu u ħarsu lejn il-Knisja bħala isa xi poter fis-soċjetà li jrid jiddomina, istituzzjoni li trid tikkontrolla il-politika, il-finanzi, li trid tikkontrolla l-imġiba tal-bniedem, li trid ikollha l-influwenza tagħha fil-mod soċjali. U allura naraw illi anke llum il-ġurnata dak li joħroġ mill-Knisja issib uħud li jippruvaw poġġuh kompletament fil-ġenb. Ċertament għax hemm il-viżjoni żbaljata anke ta' Knisja. Naħseb viżjoni tal-lum ħanidek kritika li ssib ħafna drabi minn ċertu nies fuq il-Knisja sa hija istituzzjoni li trid tiddomina fuq il-bqija tas-soċjetà. Propju rrid nirriflettu min il-Knisja anke biex naraw kemm anke dawn l-opinjoni fuq il-Knisja fir-realtà huma żbaljati. L-ewwel ħaġa nixtieq li nifhmu din nara. Biex nifhmu minn aħna bħala komunità nisranija u ngħid minn aħna lix naħseb l-ewwel nies li jridu jifhmu l-Knisja u aħna li aħna fiha, mhux in-nies ta' barra. Jekk ma nifhmux aħna ta' ġewwa kif se jifhmu ta' barra, allura ngħid aħna eżisti. Irridu nifhmu dina, Alla kellu xewqa u għandu xewqa li jkollu poplu tiegħu. ċe illi kunem poplu li miegħu jista' jibni relazzjoni miegħu. U naraw dina li propju mill-bidu tal-ħolqien fir-rakkonti tal-Ġenesi fil-ġbija u l-persuni ta' Adam u Eva eżisti naraw li Alla kellu din il-kopja illi minna tnissel poplu wkoll illi kellhom ikunu verament dawk li se jgħixu għall-qalb ta' Alla. Però id-dnub kisser din ir-relazzjoni eżistijej. Kemm fih dan l-istess komunità dan l-istess poplu żgħir. Però kif ukoll id-dnub ftakru li ġab kisra bejn il-bniedem miegħu innifsu, il-bniedem mal-bniedem, il-bniedem mal-anġli, il-bniedem mal-ħolqien u l-bniedem ma' Alla. Xi darba nixtieq nirriflettu sew fuq dawn il-ħames effetti li d-dnub għamel u kisser, u dak li Ġesu ġie biex jerġa' verament isalva. Allura l-bniedem miegħu nnifsu, il-bniedem mal-bniedem, il-bniedem mal-anġli, il-bniedem mal-ħolqien u l-bniedem ma' Alla. Salvazzjoni tinkorpora daw il-ħames dimensjonijiet kollha kemm huma. Forsi uħud minnhom il-bniedem mal-ħolqien u l-bniedem mal-anġli ma tantx nitkellmu dwarhom, però hija parti mis-salvazzjoni li Mulej ġie verament jagħmel il-pjan oriġinali tiegħu kif ġa u kif kien. Però mhux nitkellmu fuq din illum. Però Alla naraw li bil-mod il-mod jibda jsawwar poplu. Jażel il-patriarki mod partikolari nitum ta' malaj l-affarijiet ġas biex nfakkar għax nemmen ħafna minnkom ta' fuqhom meta ħasel l-Abram ħalli permezz tiegħu propju jerġa' jitnissel dan il-poplu ludi, imbagħad dan il-poplu bil-permezz ta' patriarki jikber, imbagħad jisfaruħu fil-jasar tal-Eġittu, imbagħad permezz ta' Mosè jerġgħu joħorġu minn dan il-jasar, jgħaddih mill-mument tad-deżert u fid-deżert hemmhekk jagħmlu poplu meta jwaqqaf il-patt. Però il-poplu anke wara li Alla jwaqqaf il-patt miegħu permezz ta' Mosè, il-poplu jizvija u Alla jerġa' dan il-poplu mill-eżilju eżistijaj jispiċċja skjav ma' speċjali tal-Babilonezi
U minn hemmhekk Alla il-permess tal-profeti jibda jwiegħed illi se jerġa' jagħmel patt ġdid mal-bniedem li ħajkun differenti. F'kelma waħda dan huwa l-patt li jagħmel Ġesu magħna fuq is-salib u fit-twaqqif tal-Ewkaristija kif ngħidu fil-kliem tal-konsegrazzjoni tal-imbit qabel ma jitbiddel f'dem, il-dem tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Alla ried illi il-relazzjoni tiegħu ma' dan il-poplu tkun ibbażata fuq li huma jkunu l-poplu tiegħu u jkun Alla tagħhom. Ġifieri fedelta min-naħa tal-bniedem lejn Alla u min-naħa ta' Alla lejn il-bniedem, lejn dan il-poplu li huwa għażel. F'Ġesu dan il-poplu m'għadux il-poplu ludi, il-poplu magħżul ta' Alla, din hija l-qabża illi kellha tagħmel l-ewwel komunità nisranija. Meta San Pietru ma speċjali fatta kapitolu 11 mar fid-dar ta' Kornelju fuq stedina ta' dan ir-raġel Kornelju illi stednu Anġlu biex jgħid il-Pietru jmurandu u anke viżjoni li kellu San Pietru. Hemmhekk il-Knisja fil-bidu u ma kienitx sitwazzjoni faċli tant kellu jsir l-ewwel konċilju ta' Ġerusalemm anke biex il-Knisja tidħol f'dan l-għarfien tal-pjan ta' Alla. Illi l-poplu mażul ta' Alla m'għadux issa l-poplu ludi, imma l-poplu mażul ta' Alla huma daw kollha li jaċċettaw il-Ġesu Kristu fil-ħajja tagħhom bħala s-situ s-Salvatur tagħhom, jitamdu u jirċievu d-don tal-Ispiritu Santu. U jkunu parti minn dan il-poplu il-ġdid ta' Alla. B'mod ħafif qed ngħid kif issawwar dan il-poplu. Dan il-poplu l-ġdid ta' Alla eżistijej propju hija l-Knisja. Jiġifieri, meta qed nitkellmu mill-Knisja eżistijej, qabel ma aħna qegħdin nitkellmu minn xi istituzzjoni jekk inħarsu liha b'mod soċjoloġiku fis-soċjetà, qegħdin nitkellmu minn relazzjoni li Alla jixtieq jibni ma' dawk li huwa għażel u mulej jistedina tiegħu għal kulħadd imma dawk li jwieġbu mbagħad jista' jkompli din ir-relazzjoni tagħhom miegħu sabiex u juri tas-sew minnu u dan il-poplu jkun tas-sew ta' Alla. Għaliex aħna msejħin bħala bnedmin li nkunu ta' Alla, eżisti, dik hija l-vokazzjoni tagħna bħala bnedmin li nkunu verament tiegħu għax huwa ħalaqna u aħna l-lejqa tiegħu. Dan il-poplu eżisti però bħalma kien il-poplu ludi, mhuwiex hemm biex ikun poplu, allura hawnhekk nistgħu nirreferu l-Knisja jien qed nirreferi għaliha bħalissa bħala l-poplu ta' Alla huwa wieħed mit-titli li anke l-Knisja tuża li anfisha fil-Konċilju Vatikan it-Tieni, mhuwiex poplu sabiex ikun magħluq fih innifsu u sabiex jiddistingwi lilu nnifsu b'mod li jaħseb li l-oħrajn huma xejn u xi ħaġa, le. Imma l-fatt li Alla għażel poplu biex ikun tiegħu u dan issa qed jikber jiżviluppa f'dik li l-Knisja, qiegħed hemmhekk b'servizz lejn il-bqija tal-poplu l-oħrajn. Qiegħed hemm b'servizz ukoll lejn il-bqija tal-ġnus l-oħra. Niftakru li Alla fil-Bibbja għandu l-għażliet l-election, l-għażla preferenzjali tiegħu. Però Alla meta jsejjaħ grupp ta' nies, meta jsejjaħ persuna, meta jsejjaħ poplu għalih, mhux biex iżommhom għalih innifsu, jew biex iqisu lilhom infushom bħala li privileġġjati, jew biex jagħmlu kundanna u ħaq minn ħadd ieħor, imma biex permezz tagħhom ikun jista' jinqeda b'ħadd ieħor. Permezz tagħhom ikun jista' jasal għand ħadd ieħor. Alla fl-erf tiegħu hekk iddeċieda illi jasal għandna permezz ta' xulxin. Allura l-mulej jażel, jifforma lil min jażel biex imbagħad jagħtih missjoni. Mela l-poplu ludi Alla għażlu u m'għażlux b'mertu tiegħu kif jgħidin l-Attieb tad-Deuteronomju. Iffurmah għaddeh minn żmien ta' formazzjoni, però kellu jagħtih missjoni wkoll. Mhux biex jiddistingwi lilu nnifsu mill-poplu oħrajn, imma biex ikun medjatur ta' dan l-imħabba Alla, ta' dan il-patt li Alla għamel mal-bniedem biex permezz tiegħu ikun miftuħ għal bqija tal-poplu l-oħrajn ħalli huma wkoll jiskopru lil dan Alla lil poplu ta' Iżrael skopra. U dan kif qedtilkom seħħ permezz ta' Kristu f'dik li hija l-Knisja. Allura eżisti importanti nifhmu din il-ħaġa. Il-Knisja fis-soċjetà qatt ma tippretendi li hija kollox. Għax propru l-Knisja fis-soċjetà għandha missjoni. Imma l-ewwel missjoni li toħroġ mill-Knisja eżistijej mhijiex li l-Knisja taħseb li hija biex ngħidu hekk tmur lilin mill-bqija tas-soċjetà, hija parti integrali mis-soċjetà mill-post fi aħna nkunu din ngħixu. Però li hija konxja wkoll dan il-poplu li għandu missjoni.
U l-ewwel li rrid ikun konxi qabel missjoni tiegħu hija il-mulej għaliex sejħinna. Għaliex aħna parti minn din il-Knisja u x'jagħmilna Knisja fir-realtà. Dak li għamilna Knisja eżistijej hija il-grazzja li aħna tal-mulej li aċċettajna fid-don tal-Ispiritu Santu permezz tal-Mamudija f'rabta ta' bejnietna. Ninsisti li Alla għażel poplu meta għażel persuni biex permezz tagħhom jibni lil dan il-poplu. Meta Alla għażel lil-Abram, għażel lil-Iżak, għażel Ġakob, għażel lil-Mosè biex permezz tagħhom jibni dan il-poplu. Mela anke aħna rridu bħala nsara ma nistgħux inħarsu lejn ir-relazzjoni tagħna mal-mulej Ġesu mat-Trinità Qaddisa Malla l-imbierek f'iżolament mill-bqija taħutna insara, il-mulej sejjaħli bħala nisrani lili fiħdan komunità, fiħdan il-poplu tiegħu. Meta sejjaħli għal għandu